L-awtopsja kmien issib filgħodu għandha tiddetermina x'wassal għal mewt ta' Mario Gallia ta' 47 sena minn Taslima li fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa kien involut f'argument jaħraq ma' żewġ persuni oħra qabel tafeċ minn taksi illi kienet għaddejja mill-inħawi. Iż-żewġ persuni allegatament involuti fil-ġlieda mal-vittma it-tnejn li huma għandhom 28 sena, wieħed mir-Raba' Għawdex u ieħor residenti San Ġiljan illi għadhom qed jinżammu mill-pulizija l-aktar sħarriġ. Kien għall-ħabta tal-4 ta' filgħodu illi fi Via l-Paċevil f'Paċevil il-vittma kellu argument sħum ma' żewġ terġiel oħra. Kien wara dan l-argument li huwa spiċċa mitluq mal-art biex eventwalment spiċċa mafeċ minn taksi misjuqa mir-raġel ta' 35 sena minn Ħattart. Il-vittma ġiet ċertifikat mejjed fuq il-post. Ix-xufier tat-taksi waqaf għax ma setax ikompli jsuq u kellhom jsejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex ilevaw it-taksi biex minn taħta jkun jista' jinħareġ ir-raġel. Huwa mifhum li matul il-ġurnata l-Pulizija ġabret filmati minn kameras tas-sigurtà fil-ħwienet tal-madwar illi qed jgħinuha fl-istħarriġ tagħha. Bil-każ ġie infurmat il-Maġistrat tal-Assa Joseph Apa Bologna illi ħatar diversi esperti biex jassistuh fl-inkjesta. Jekk mill-awtopsja jkun ikkonfermat il-raġel inqatel bix-xeba li qala dan ikun id-disa' delitt s'issa f'pajjiżna matul din is-sena.